Is-7 Ottubru, tifkira obbligatorja tal-Verġni Mqazza Marija tar-Rużarju. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 1, versi minn 26 sa 38. Imbagħad fis-sitt xahar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, għand marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Sliem għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin Loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Għoli tixħet id-del tagħha fuqek u għalhekk dak li jitwiled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Marija kif twieġeb għall-kelma ta' Alla li waslitha permezz tal-Anġlu Gabriel. Hi taf li dak li qed jitħabbar lilha u il fuq mill-kapaċità umana. Rid ikun biss miraklu li jisboq kull miraklu ieħor li Alla kien għamel sissa fl-istorja tal-poplu tiegħu. Il-mistoqsija li tpoġġi kif ikun dan la darba ma narafx raġel mhix frott ta' dubju jew xettiċiżmu, imma hija frott ta' tfittxija tar-rieda ta' Alla. Marija ridet tkun taf x'għandha tagħmel eżatt biex taqdi sewwa din il-missjoni li Alla kien qed jafdalha. Hi tisma' l-kelma u twieġeb immedjatament b'fidi u fiduċja kompleta f'Alla. Bl-iva immedjata tagħha għal messaġġ divin hija ssir il-mudell tal-fidi għalina l-koll. Marija emnet il-wediet ta' Alla anki meta dawn deru impossibbli. Hi kienet ħerqana u lesta twettaq ir-rieda ta' Alla anki jekk dan kien ifisser li kellha tħallas prezz għoli. Marija hi Omm Alla għaliex Alla libes is-sura tal-ġisem tagħna fil-ġuf tagħha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Alla jagħtina l-grazzja tiegħu u jistenna minn għandna li nwieġbu għaliha bl-istess rieda soda, bl-istess ubbidjenza u bl-istess fiduċja mill-qalb kif wieġbet Marija. Meta Alla jikkmandana u wkoll jagħtina l-għajnuna, il-qawwa u l-mezzi biex inwieġbu b'ġenerożità. Nistgħu jew inħalluh jimlina bil-grazzi tiegħu
jew nirreżistu u mmorru għal rasna il-barra mit-triq. Inti temmen fil-wedid ta' Alla u tfittex li tikber fil-grazzja tiegħu? Ġesu tagħna lil Marija bħala omna taħt is-salib. Inti tfittixha lil din l-om biex tirċievi minn għandha dak li om qaddisa tas-sema tista' tagħtik: id-dawl, il-faraġ, it-twissijiet, il-kuraġġ, il-protezzjoni u l-barka materna tagħha. Tinqeda bit-talba ta' Rużarju li tant għażiża għaliha biex permezz tagħha tressaq qribek lil dina l-om li bħalma talbet mal-ewwel dixxipli hekk tiġi titlob miegħek biex inti intela bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa li għandek bżonn. Missier Qaddis, inti toffrinna il-grazzi, il-ħnina u l-maħfra tiegħek bl-abbundanza permezz ta' Marija li għamilta s-Sultana fuq il-ħolqien kollu u li minna bħala l-avukata tagħna inti taddilna il-grazzi tiegħek. Għatini l-għajnuna biex ta' kuljum jina ntenni l-iva tiegħi għar-rieda mqazza tiegħek f'ħajti. Marija, Sultana u medjatriċi ta' kull grazzja, għallimni nisma' il-leħen ħlejju tiegħek li jwissini u jurini li maquma dawk l-għażliet li għandi nagħmel biex nikseb dik il-qudusija li Alla jrid jara fija. Grazzi Ġesu, grazzi Ma. Amen.